Skont statistika tad-Direttorat tas-Saħħa, ir-rata tal-ażma fost it-tfal żdiedet minn 8.8% fl-1995 għal 14.9% fis-sena 2002. U skont weġiba mogħtija fil-Parlament, ir-rata tal-ażma f'Għawdex fost persuni li għandhom 15-il sena l fuq hija ta' 5.5% fost l-irġiel u 6.9% fost in-nisa. L-ażma hija kundizzjoni li taffettwa l-pajpiet tan-nifs u sfortunatament m'hawnx fejqan għaliha. Diversi studji li saru u rew li l-poplu Malti ibati minn mart respiratorju ferm iktar għoli minn normali. U f'Għawdex x'inhi s-sitwazzjoni? It-tabib tal-familja Mario Saliba jsemmi diversi fatturi li waslu għall-ażma, fosthom il-fatt li t-tfal qed qattaw ħafna aktar ħin id-dar fuq il-kompjuter jew inkella jaraw it-televiżjoni. U dan fid-djar li huma iżgħar minn kif kienu jinbnew fl-antik. Fattur ieħor li wassal għall-ażma huwa t-tniġġis tal-arja. Iż-żona tal-Rabat fejn illum taf int, apparti insa it-trabijiet u li hemm minħabba l-proġett li qed isir tat-toroq li jgħidu għaddej ix-xhur alla volja m'għandux idum daqshekk, imma kien fattur li qed jikkawża ħafna trabijiet. U dan ma nistgħux niġħduh. In-numru kbir ta' karozzi itħaħen, allura il-monitoraġġ tal-arja ma jridx isir in-naħa tal-qalb fejn hemm l-istrumenti, jrid isir fil-Belt Victoria. It-trabijiet huma fattur ewlieni, prattiċi ħżiena f'siti ta' kostruzzjoni ikomplu jkunu ta' detriment tal saħħet il-bniedem. L-infurzar tal-liġijiet mhumiex qegħdin isiru. Tgħidli kif? Pereżempju tara trakkijiet għaddejjin mingħajr ma jkunu mgħottija bit-trabijiet, tara sit ta' kostruzzjoni anke minn proġetti tal-gvern fejn mhux qegħdin jittieħdu l-miżuri biex jitnaqqas it-trabijiet. Jirriżulta li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex lanqas biss hemm klinika tal-ażma. Ikkonfermat dan il-Ministru Giovanna De Bono jumejn ilu fil-Parlament. F'Għawdex għandna l-konċett ta' Eko Għawdex, jiena personalment nixtieq li jintefqu iktar fondi minn dan il-proġett biex ikonna tip ta' arja aħjar, jittieħdu ċertu miżuri konkreti u mhux bil-kliem biss biex fondi minn Eko Għawdex imorru speċifikament biex ikon iktar arja nadifa.